Żagħżugħ mill-Isla nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat possess u traffikar ta' droga, kokaina, kannabis kif ukoll eroina brabta mar-rejd li twettqet mill-Pulizija l-ħamis fit-triq il-vittmi tal-gwerra f'Birkirkara. Axel Vella ta' 23 sena kien akkużat ukoll li prova jbiddel jew jeqret xi traċċi ta' evidenza marbuta mar-reati. Ir-rejd twettaq grazzi għal ħidma mill-iskwadra ta' kontra droga wara ġimgħat ta' investigazzjoni u sorveljanza fuq il-mażen li kien qed iservi bħala lok traffikar ta' droga. Fl-operazzjoni ġew arrestati mal-14 persuna fosthom Maltin kif ukoll barranin. Żagħżugħ Rumen li jismu ma jistax jixxandar minħabba divjet tal-qorti nżamm taħt arrest wara li tressaq mixli li abbuża sesswalment min-neputi ta' 4 snin matul dan ix-xahar u fix-xhur ta' qabel. Il-każijiet seħħew waqt li l-ġenituri ta' tfajjel fdawh lil tzieħ ta' 24 sena biex jieħu ħsiebu. Fil-qorti l-ispetturi Joseph Busuttil mill-iskwadra ta' kontra l-vizzi u l-ispettur Clayton Camilleri mill-Lassa tal-Awra akkużaw lill-imputat b'emil indiċenti li korrompa lin-neputi tiegħu u wettaq atti sesswali ma' xkejken waqt li kien fil-kustodja tiegħu. Fil-waqt li l-akkużat ma mmettix l-akkużi miġjuba kontrih, il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendom ma tatux il-ħelsien mill-arrest. Sarattant brabta mal-istess każ tressaq ukoll missier it-tifel kif ġie akkużat li fit-23 ta' Ottubru ħebba Rumen u kkawżalu ġrieħi ħfief. Ir-raġel ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u saħaq li d-dispjaċih tal-li għamel, madankollu xorta waħda sostna li kien irrabjat għal ħul mara war li sar jaf x'kien qed jagħmel fuq ibnu u ngħata l-libertà bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien sena. Żagħżugħ ta' 16-il sena ngħata l-ħelsien mill-arrest wara tressaq il-qorti mixli li aggredixxa u kkawża ġrieħi ħfief lill-ommu fid-dar tagħhom f'Ħażabbar. Iż-żagħżugħ ingħata l-ħelsien mill-arrest mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendom fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jkommettix reat ieħor, ma jsifirx u jiffirma 3 darbiet fil-ġimgħa fl-Lassa ta' Ħażabbar. Iż-żagħżugħ ġie mwissi wkoll sabiex ma jkellimx lill-ommu fuq dan il-każ iżda qal li ser jitlaq mir-residenza fi ftit żmien ieħor. L-ispettur Joanna Piscopo mexxiet il-prosekuzzjoni f'dan il-każ. Raġel ta' 33 sena ngħata l-ħelsien mill-arrest wara tressaq il-qorti akkużat li kkaġuna ġrieħi ħfief fuq is-sieħba tiegħu. Il-każ seħħ f'Ħażabbar fejn fost oħrajn Justin Vella kien akkużat ukoll li ħoloq biża' fuq il-vittma u nħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jkun hemm l-ebda kuntatt bejn iż-żewġ persuni u fejn jidħol l-aċċess tat-tfal għandhom jintużaw intermedjarji. L-ispettur Joanna Piscopo mexxiet il-prosekuzzjoni ta' dan il-każ filwaqt li l-avukat Arthur Azzopardi der għall-akkużat.